Minkejja l-appelli ta' bosta esperti waqtiet minkejja l-appell saħansitra tal-ex-Prim Ministru ex-mexxej Laburista Alfred Sant, il-Prim Ministru Robert Abela insista li maċċettax ir-reżenja tal-Ministru Byron Camilleri għaliex skontu huwa ċar il ma kellux jaqsam. Dan saħħu waqt intervista rrekordjata mxandra fuq Super One fejn brabta mal-iskandlu tas-serq ta' drogi mill-barracks tal-AFM, il-Prim Ministru insista li Camilleri wera sens ta' rġulija u li ma kellu qatt jirreżenjax ma kellux bżonn. Minkejja li preżentament għaddejja inkjesta amministrattiva li dan għad trid tistabbilixxi fost oħrajn jekk għandux jerfa' responsabilità politika. Byron wera sens ta' rġulija meta malli ħarġet l-aħbar tas-serqa mill-ewwel offrili ir-reżenja tiegħu jien ma aċċettajtix u ma aċċettajtix għaliex l-ewwel nett fimt b'mod ċar illi il-Ministru ma kien iġorr ebda responsabilità għall-akkadut immiktar minn hekk ukoll għaliex Byron naf il-mod serju u integru li ħadem bih f'daw l-aħħar 5 snin kemm ilu fdat bil-Ministeru tal-Intern u Sigurtà Nazzjonali u x-xogħol issa wkoll. L-aħħar xhur snin Byron Camilleri kellu diversi skandli li tagħhom huwa responsabbli politikament għax jaqgħu taħt il-kappa ministerjali tiegħu. Fost oħrajn, is-suġġiedi fil-ħabs u r-rapport ta' kundanna mingħata tal-Ombudsman, il-fatt illi kaxkar saqajh fil-konfront tal-Kurunell Alex Dalli, l-iskandlu tal-ID Cars Foloz, il-ħarba ta' 4 Marokkini mill-mitjar b'2 minnhom għadhom maħrubin għal kollox sallum stess. Inkjesta li sabet li l-istat naqas mara bil-konsegwenza li nqatlet mir-raġel tagħha u issa din is-serqa ta' aktar minn 220 kilogramma raża tal-kannabis minn taħt idejn l-armata. Intant, mistoqsi dwar il-gwerra fil-vant tal-Ewropa, il-Prim Ministru żbilanċa ruħu b'mod assolutu qal li ma jemmenx li hemm xi ċans li l-Ukrajna tirbaħ il-gwerra kontra r-Russja. Illi l-unika mezz li bih tintemm din il-gwerra huwa li l-Ukrajna tittirbaħha. Ejja nkunu realistiċi ma' nfusna. Dik iċ-ċirkostanza jien ma nemmix laqgħat tista' sseħħ. Filwaqt li insista kif inhu xieraq dwar il-bżonn tal-paċi, Robert Abela spjega li Malta għandha tibqa' newtrali u li ħadd m'għandu jilgħab mal-Kostituzzjoni ta' pajjiżna. Il-kwestjoni qiegħda illi huwa hu nnifsu illi matul ix-xahar illi għadda insista mal-midja lokali li hemm bżonn illi jsir tibdil biex jindirizza ħtiġijiet tal-lum il-ġurnata. U fil-waqt l-insista dakinhar li hemm bżonn li jiġu indirizzati r-realtajiet preżenti finqas minn xahar iddeskriva tal-implikazzjonijiet magħmula minnu bħala ġennati. M'ebda ħsieb illi xi ħadd jipprova jbabbas mal-Kostituzzjoni tagħna u ċertament li ma nippermettilux. U ma nippermettix li jkun hemm dbabis mal-prinċipju tan-newtralità u non-allinejament mill-Kostituzzjoni tagħna. Għax nemmen li n-newtralità ta' pajjiżna hija l-ikbar vantaġġ li għandna f'dan il-mument fl-istorja. Tajjeb ukoll li naraw jekk ir-realtajiet kostituzzjonali tal-lum u il-waqt li nibdew diskussjoni dwarhom kemm għadhom joddu għar-realtajiet tal-lum il-ġurnata partikolarment b'dak li ġara mill-2022 il-qudiem jekk ikunx hemm diskussjonijiet illi jrieħduna l-qudiem dwar jekk il-Kostituzzjoni kif hija llum taqdix biżżejjed il-neċessitajiet tad-difiża ta' pajjiżna u fir-realtajiet tal-lum. Għal min qed jipprova barra jqabbad xi narrattiva li wasal il-mument li nirrevedu il-neutralità ta' pajjiżna. Naħseb ħanuża kelma ftit ibsa, naħseb tkun ġennata kieku kellna nagħmlu hekk. Laqqas nemmen li nistgħu nieħdu pożizzjoni forsi kif ġieli ħadna illi pajjiżna huwa maqtuħ u huwa protett kompletament bir-realtajiet li qed jiġru madwarna. Naħseb li kieku kellna nieħdu dik il-linja kieku llum jiena kelli nitkellem b'dan il-mod jew ma nipparteċipax f'din id-diskussjoni ma nkunx qed inkun realistiku. Dak forsi kif jaħsbu ħafna li pajjiżna qatt ma jista' jintlaqat minn dak li qed jiġri madwarna ma' realtà mhijiex dik. Intant Robert Abela mhux talli qed jibqa' joħroġ u għal Byron Camilleri u mhux talli ma nafux fejn irid jieħu kostituzzjonalment lil pajjiżna iżda qed jibqa' jinsisti dwar il-validità tat-tibdil fil-liġi tal-inkjesta maġisterjali, bidla illi se tkun qed tfisser illi ċaħħat liċ-ċittadin milli jitlob għal ftuħ ta' inkjesta maġisterjali. Abela qed jisħaq illi din hija gidba tal-Partit Nazzjonalista madankollu mhux biss il-Partit Nazzjonalista illi qed jinsisti dwar dan. Iżda hemm ukoll il-Kamra tal-Avukati, il-Kamra tal-Kummerċ, il-Malta Employers, l-Aqda Studentes KNSL, il-Professur Kevin Aquilina, l-imħalfin emeriti Silvio Camilleri u Joseph Said Pulcino għal lista twila ta' esperti u professjonisti fil-qasam li qed jisqu illi il-pass li jrid jieħu Abela u wieħed żbaljat u ta' teddida għad-demokrazija ta' pajjiżna.